L-investiment fil-poplu u l-aktar investiment li jrendi, għax meta tagħti spinta lil dan il-poplu jirrispondi bis-saħħa. Kien dan is-sentiment ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività politika oħra tal-massa din id-darba fil-Ħamrun, bħala parti mill-attivitajiet tal-kampanja Laburista is-saħħa lil Maltin bit-tħejjija għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Quddiem folla mill-isbaħ li għażlet tattendi biħġara biex tisma' d-diskors tal-Prim Ministru, Dr. Abela sostna hekk dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Għalhekk li aħna niġu qudiemkom u nistgħu nitkellmu dwar l-aqwa ekonomija fl-Ewropa li aħna poplu biżel u dinamiku. Poplu illi ma jibżax mill-isfidi imma li minflok jaffrontom l-isfidi u jirbħilhom. Għalhekk niġi hawnhekk u gburi ħafna illi jien il-Prim Ministru tagħkom għax naf li bika warajja pajjiżna se jibqa' jkun pajjiż ta' suċċess. Sa dan it-tant il-Prim Ministru rimarka kif dawn l-aħħar sentejn twetta ħafna ġid. Fost diversi miżuri mwettqa sema kif iż-żgħażagħ bdew jieħdu 1,000 euro fis-sena għal 10 snin biex isiru sidin ta' darhom. Sema wkoll il-kontijiet tad-dawl u l-fuel stabbli u l-introduzzjoni ta' benefiċċju addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. Tkellem ukoll fuq is-settur tal-edukazzjoni fejn semma kif ġie rdoppjat l-investiment f'dan is-settur. Saħaq li l-għalliema se jagħtuhom l-akbar żidiet li qatt ingħataw fl-istorja li qed jinbnew skejjel ġodda li bdiet sistema ġdida ta' stipendji speċjalment għal dawk li jistudjaw suġġetti partikolari. Kompla li għall-istudenti l-aktar vulnerabbli twessat l-iskema 9 fil-waqt li ġenituri buli ta' aktar minn 16-il sena li jkomplu jistudjaw se jingħataw benefiċċju ġdid ta' 500 euro għal 3 snin. Dr. Abela saħaq li dan il-gvern ġab impjiegi ta' kwalità u kien tarka kontra xokkijiet tal-prezzijiet. Tenna li hekk kif il-manifest ġimwiet naqis fit-taxxa hekk se jkun qed isir fejn ġenituri li jaqilgħu sa 1,000 euro fix-xahar mhux se jibqgħu iħallsu taxxa. Dan se jħalli kważi 600 euro fil-bwiet tal-familji middle class. Għal ukoll in-negozji se jkunu qed jaġġornawlhom is-sistema tat-taxxa. Għalulna li m'għandhomx pożizzjoni dwar it-taxxa komuni imposta mill-Kummissjoni Ewropea. Aħna konna u se nibqgħu niġġieldu għall-azzjendi tagħna. Kif kont wett meta l-ħadd mexxej ta' dan il-partit jien kommess li nindirizza id-distinzjoni fit-taxxa bejn azzjenda barranija u waħda Maltija. Il-benefiċċji fis-sistema tat-taxxa se jmorru lil kull negozju li jaħdem għal ġid ta' pajjiżna. Dr. Abela semma wkoll il-pjani għall-lokalità tal-Ħamrun fosthom li jiġu riġenerati ġnien Anton Butiġġieġ, ġnien Oreste Kirkop u ġnien il-vittmi Ħamruniżi u li jinħoloq spazju miftuħ ġdid biswit l-iskola li jkun jinkludi ġnien komunitarju u tamir ieħor għat-tfal. Għal ukoll li għaddej xogħol ta' ristrutturar biex tiftaħ mill-ġdid l-assa u se jiżdied l-investiment fil-forzi tal-ordni fil-lokalità. Smajtuhom ftit jimilu x'iddikjaraw. Iddikjaraw gwerra kontrikom. Tħalluhomx! Ksibtu wisq biex l-arloġġ jitħalla jitreġġa lura. Jien mhux se nibża' mill-gwerra qaddisa tagħhom. Anzi, se nibqa' kalm ħafna, però daqstant ieħor sod. U kunu miegħi għal pajjiżna, fidejkom is-saħħa l-Ħamruniżi, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin.